There's more to love at Matalan. F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Is-sena tat-tajba minn ftit ieħor ser jibda prime time tal-lejla. Lejla ser nospita l-Sur Simon Buġejja, konsulent uroloġista. Fil-fatt il-xahar ta' Novembru huwa x-xahar iddedikat lejn is-saħħa tal-irġiel. Il-lejla l-mistieden tiegħi huwa professjonist mediku li speċjalizza f'dan il-qasam. Niltaqgħu mas-Sur Buġejja minn ftit ieħor għax prime time ħajibda issa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal For the love of food, Golden Drop. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. Sterimar Block Nose Baby, prodott naturali, mamul mill-ilma bahar. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. We believe that people should be proud to show where they live. Total Tools Malta. Ommima, nutrienti u konvenjenti. Nemnem, xema artiġanali mamula bimħabba. Is-sena tat-tajba u nilqakom għal prime time tal-lejla qegħdin ngħixu l-aħħar ftit jiem ta' Novembru. Novembru huwa x-xahar iddedikat għall-għarfien u aktar kuxjenza dwar is-saħħa tagħna l-irġiel. Il-lejla l-mistieden tiegħi huwa konsulent uroloġista. Fil-fatt il-mistieden tiegħi huwa s-Sur Simon Buġejja. Sena tat-tajba, kif inti? Tajjeb ħafna inti? Tajjeb, grazzi tal aċċettajt l-istedina tiegħi. Nelli s-soltu bħalissa tkun għaddejja bir-riqda tagħha. Dejjem riqda. Dal-ħin dejjem riqda, għax fil-ħodu issa Murtals prodott tkun Sur Buġejja dik. Għandi bżonn ftit dettalji biex nirreġistrak. Isem ikun jom? Simon Buġejja. Simon Buġejja. Data ta' twelid? 15th April 1976. 15th April 1976. Fejn inti mwieled? San Ġiljan. San Ġiljan. Residenti? Madlena. Madlena. Professjoni? Tabib uroloġista. Tabib uroloġista. L-ewwel membru tal-familja bi professjoni medika? Iva ta'. Kien hemm siju minn naħa ommi jekk niftaħar so li kien tabib imma fil-familja immedjata jiena biss. Però mbagħad oħti tħajret ukoll u wkoll segwit karriera fis-saħħa, però saret nurse. Simon, ilek 15-il sena tipprattika bħala konsulent uroloġista. Min tant speċjalizzazzjonijiet għalfejn għażilt din id-direzzjoni? Ili 15 sena li bdejt training fil-urology għax mbagħad kont mort l-Ingilterra biex nispeċjalizzazzjoni u mbagħad sirt konsulent meta ġejt lura Malta, jiġri xi 4 years consultant. Għaliex l-uroloġija, bażikament fil-bidu tal-karriera tiegħi kont għamilt 3 months bħala senior house officer dak iż-żmien kienu jgħidulhom fid-Dipartiment tal-Uroloġija u kont mort tajjeb, jiġifieri u l-uroloġija hija speċjalità varjata ħafna. Jiġifieri għandek nieħdu ħsieb mart ta' organi differenti, jiġifieri kliwi, prostata, bużieqa tal-awrina u mart differenti, jiġifieri nieħdu ħsieb cancers, ġebel, infezzjonijiet, inkontinenza. U in ġenerali l-uroloġisti huma nies mill-aħjar biex taħdem magħhom. Allura meta dak iż-żmien kien jgħid li l-kap tad-dipartiment u offri li training post magħhom, naturalment ma stajtx nirrifjuta. U dik kienet ir-raġuni. Tul dawn il-15-il sena, kemm ilek tistudja l-ispeċjalizzazzjoni, kemm ilek tipprattika, rajt avvanz fl-arfin tagħna l-irġiel dwar is-saħħa tagħna kemm aħna iktar konxi? Iva, in ġenerali probablement għadna daqsxejn wara n-nisa, jiġri, però definitely iktar għarfien bej l-irġiel fuq l-importanza li jieħdu ħsieb is-saħħa tagħhom
fil-prattika tiegħi, partikolarment nara ħafna nies li qed jiġu mingħajr ma jħossu xejn jgħidulek ġejt nagħmel check-up tat-testikoli, ġejt nagħmel check-up tal-prostata u l-irġiel iktar qed jitkellmu bejniethom. Pereżempju jiġi xi ħadd jgħidlek batni tali għax kont qed nitkellem u qalli li ġie għamel it-testijiet u allura tħajjart jiena wkoll. Allura żgur hemm iktar awareness u partikolarment affarijiet bħal kampanji bħal Movember kif qed isir issa u programmi bħal tiegħek iktar jgħinu biex ikun hemm għarfien dwar dawn l-affarijiet. Ma nistgħux laqdin hawnhekk ma nenfasizzawx il-fatt dwar kemm importanti aħna l-irġiel li niċċekkjaw lil nfusna b'mod regolari. Iva. Meta niċċekkja li nnifsi, Mr. Buġejja, meta niċċekkja t-testikoli tiegħi għaliex irrid nagħti attenzjoni, x'inhuma r-red flags? Mela, bażikament meta inti qed tiċċekkja t-testikol qed tiċċekkja biex teskludi li jkun hemm testicular cancer. Issa, testicular cancer huwa l-iktar cancer komuni fl-irġiel li għadhom żgħar. Allura għalhekk nenfasizzaw l-importanza li min ikollu bejn 15 u 40 sena partikolarment jagħmel daw ir-regular self-checks. Jiġifieri ta' 15-il sena trid tibda tagħmilhom regolari. Għaliex il-problema hija li min ikollu testicular cancer ħafna drabi ma jħoss xejn. Ma jkun hemm l-ebda uġieħ, jiġifieri l-uniku mod kif inti ħatinduna huwa li inti tiċċekkja lilek innifsek u ħatinduna li għandek boċċa li qabel ma kienx qedem. Ġifieri boċċa fuq it-testikoli. Jiġifieri pratikament trid tkun rutina ta' kull kemm, kull ġimgħa, kull ġimgħa. Aħna soltu nirrakkomandaw li qisu kull xahar. Kull xahar tiċċekkja lilek innifsek, idealment wara li tkun ħadd xawes ħuna. U biex nagħmel eżaminazzjoni tajba kemm irid niddedika ħin. U le, ftit sekondi, ġifieri dan hemm bżonn tagħmel ħafna xi. L-importanti però huwa li tagħmilha meta inti tkun ma jkollok xejn, biex inti tkun taf x'inhu normali tiegħek, biex inti meta mbagħad tħoss xi ħaġa li mhijiex normali titkellem mal-ewwel. Biex inserħu ras il-min qed jarana il-rata ta' suċċess tal-kanser tat-testikoli meta jiġi maqbut fil-ħin hija rata ta' suċċess kbir. Bla dubju, jiġifieri dana meta aħna naqbdu testicular cancer kmieni, kważi 100% tan-nies jiġu kkurati. Jiġifieri għalhekk tant huwa importanti u tant insaħħru illi tagħmlu daw is-self-checks biex insibuhom kmieni. U sfortunatament xorta kull sena dejjem ikun hemm xi ħadd wieħed jew tnejn li jiġu meta jkun tard. Tartu issa. Kanser fit-testikoli jfisser li raġel żgur ħajsir infertili? Le, it-trattament ta' kanser ta' testicles jinvolvi primarjament operazzjoni fejn aħna inneħħu dik it-testikola li tkun marida. Però jekk it-testikola tan-naħa l-oħra tkun normali u tkun tiffunzjona sew, xorta dak li jkun jista' jkollu tfal b'mod naturali, però hemm ċertu każijiet fejn wara li nagħmlu l-operation dak li jkun ikollu bżonn jieħu trattament addizzjonali, pereżempju jew radiotherapy jew chemotherapy biex tnaqqas ir-riskju li dak il-kanser jerġa' jiġi lura. Allura meta aħna naraw li ħajkun hemm ċans li ħajkun hemm infertilità minħabba dan it-trattament, wieħed jista' jagħmel sperm banking qabel ma jsir it-treatment. Fil-każ tan-nisa meta jkun hemm riskju ta' kanċer tas-sider, jekk ikun hemm fl-arbru tal-familja kanċer tas-sider, kultant jiġi suġġerit li jitneħħa s-sider qabel ma jitfaċċa l-kanċer. Fil-każ tal-irġiel, jiġi suġġerit bl-istess mod? Dak huwa punt tajjeb ħafna, però le, s-soltu ma jsirx hekk u r-raġuni hija li t-testikoli jipproduċu hormon importanti għall-irġiel li huwa testosterone. Allora inti kemm jista' jkun tipprova tippreserva it-testikola kemm jista' jkun. Però hemm ċertu nies li jkunu iktar suscettibbli, li jkunu iktar at risk li jkollhom testicular cancer, pereżempju xi ħadd li kellu fil-familja, jew xi ħadd li diġà kellu fuq naħa waħda għandu riskju li jkollu fuq naħa l-oħra, jew xi ħadd li jkollu kundizzjoni li ngħidula undescended testicles meta jkun għadu baby. U f'dawk il-każijiet iktar nenfasizzaw kemm hu importanti li jagħmlu regular self-checks u anke nistgħu nagħmluhom ultrasounds regolari biex jekk ikun hemm xi ħaġa naqbduha kmieni f'dawk in-nies li jkunu iktar at risk ta' testicular cancer. Mr. Buġejjek, nitkellmu dwar is-saħħa tal-prostata, milli età huwa suġġerit li tibda tagħmel it-testijiet? Il-linji gwida internazzjonali jirrakkomandaw li wieħed għandu jibda jagħmel il-checks tal-prostata minn 50 sena l fuq. Min ikun iktar
at risk, ġifieri min ikollu pereżempju family history, jew min ikun ta' discendenza Afro-Caribbean, dawk iridu jibdew qabel, jiġifieri ta' xi 45. U ovvjament daw iċ-checks isiru minħabba prostate cancer. Test tal-saħħa tal-prostata, x'ikun jinvolvi? Kif għadd meta nagħmlu daw iċ-checks l-iktar li qed nagħmlu biex nippruvaw naqbdu prostate cancer kmieni. U il-prostate check jinvolvi żewġ aspetti, jiġifieri hemm test tad-demm, dak li ngħidulu l-PSA, Prostate Specific Antigen, u dak huwa test sempliċi, just a simple blood test. U mbagħad hemm ukoll il-famuża eżaminazzjoni minn wara fejn aħna b'subajna nħossu l-prostata u naraw jekk hemm sinjali li din jista' jkun li tkun marida, li jkun hemm indikazzjoni li jkun hemm kanser, pereżempju li tkun ibsa, li tkun imqabża, u jekk ikollna xi dubju, u mbagħad namlu MRI li huwa test iktar speċifiku u iktar sensittiv. Fil-każ tal-kanċer tal-prostata wkoll ir-rata ta' suċċess ta' trattament hija għolja ħafna meta jinqabad fil-ħin it-tajjeb. Iva, dik hija importanti, speċifikament minħabba li ħafna drabi kanser tal-prostata again ma jkollux sintomi. Jiġifieri meta ħafna rġieli jgħidu li jkollhom is-sintomi tal-prostata, il-problema tkun li l-prostata tkun kibret minħabba l-età, mhux minħabba kanser. Allura meta jkollhom problema, pereżempju bil-pressa baxxa jew iqumu ta' spiss biex jagħmlu pipi bil-lejl, dik ħafna drabi ma tkunx minħabba kanser, però tkun minħabba xi ħaġa oħra. Allura wieħed m'għandux jistenna sakemm jiżviluppa dawk is-sintomi biex jiċċekkja minħabba prostate cancer għaliex jista' jkun li jkun tard wisq. Fadlilna l-aħħar 30 sekonda. Hemm relazzjoni bejn l-istil ta' ħajja li ngħixu li kelli nieklu u s-saħħa tal-prostata. Kien hemm ħafna studji li saru fuq ċerti affarijiet tal-ikel u xorb bħal jinaf l-effett ta' dieta b'ħafna laħam, xaħam, alkohol, però l-ebda studju ma kien, anke ta' dam kienu jissemmew, però l-ebda studju ma kien wera ċar xjentifikament li kien hemm xi relazzjoni. B'mod ġenerali huwa tajjeb li tieħu ħsieb saħħtek tgħix stil ta' ħajja ovvjament attiva biex ovvjament b'mod ġenerali tieħu ħsieb is-saħħa. Sfortunatament spiċċanna l-ħin għad-dispożizzjoni tagħna. Xtaqt nisma' naqra x'inhi l-opinjoni tiegħek dwar l-Ingliżi fil-World Cup għax ovvjament naf li żomm mal-Liverpool imma spiċċanna l-ħin u jiena li nżomm mat-Taljani aħjar ma nitkellmux fuq il-World Cup ara m'hemmx tagħmel. Nawguralek il-kumplament tas-sera tat-tajba l-festi tajba lilek u lill-familja kollha tinsemmu l-familja ngħidu happy belated birthday lit-tifel iż-żgħir. U ġvera kemm għalaq? Happy birthday, Ralph. Nejdu l happy birthday minn hawnhekk. Għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi. Fil-fatt grazzi għal Golden Drop għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' żejt ta' żebbuġa li meta tikkombinhom ma' ingredienti differenti żgur jirnexxilek tikkrea dik it-toma perfetta kif ukoll grazzi għal Yogiti għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' tgħid differenti il-mod ideali kif f'dan iż-żmien tas-sena talaq il-ġurnata huwa b'Yogiti hekk naqra cozy kif tasal id-dar. Grazzi ħafna u l-kumplament tas-sera tat-tajba. Lilkom it-telespettaturi ngħidilkom biex teqgħu hemmhekk ħammurru nilagħbu kontra 30 sekonda minn hawn ftit ieħor jekk irreġistrajt jista' jkun ħanċemplu lilek hemmhekk. Għandek in-nieħrek imblukkat? Sterimar Blocked Nose, prodott naturali magħmul mill-ilma baħar. Klinikament ipprovat li jisblokka l-imnieħer meta jkollok rih jew sinusite. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. Il-prodotti Sterimar huma klassifikati bħala apparat mediku u għandhom marka CE. Dejjem aqra l-istruzzjonijiet u l-fuljet li ssir fil-prodott qabel l-użu. Whether fried, baked or grilled, Fiordivita Bacon will turn simple recipes into unforgettable, mouth-watering experiences. If it's bacon, it's Fiordivita. We believe that people should be proud to show where they live. We only use experts and trusted contractors to work on our projects, who are also continuously supervised by our dedicated hands-on architect and project manager. We build nicely designed projects on time, using high-quality materials while respecting the neighbors around us. We are Cosmopolitan Developments. Esprit, level 1 at the point.
event made perfect with Camilleri Catering. Total Tools. Super on quality, super on price. Total Tool Chest b'97 biċċa għodda għal prezz ta' €270. Total Tools Malta. Segwina fuq Facebook. Għalkemm ngħix ħajja maġla qatt ma nissagrifika l-klabnina. Is-sopop mimma ideali, magħmulin f'Malta minn ingredjenti friski, bla preservanti. Għand is-supermarket u ħwienet ewlenin issibhom fil-friġġ u letteralment kemm issaħħan u lesti biex tikolhom. Issib varjetà differenti ta' sopop mimma, konvenjenti u b'toma mill-aqwa. Int u l-familja tiegħek faċilment tikol bnin f'kull ħin tal-ġurnata grazzi għas sopop friski mimma. Soup so good, everybody wants some. The perfect gift this Christmas. Hansa. Shop in store or online at hansa.com.mt. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilqakom lura għal prime time minna u ftit oħra ħan nilabu kontra 30 sekonda, però qabel nixtieq nfakkarkom li aħna flimkien ma' Sopop Friski mimma għandna kompetizzjoni għaddejja fejn intom grazzi għal mimma tistgħu tkunu rebbieħa. Xi tridu tagħmlu biex tipparteċipaw? Faċli ħafna. Waqt li nkun qed nagħmel l-appell ta' din il-kompetizzjoni, tieħdu ritratt tat-television tagħkom. Waqt li qed jidhru l-filmati ta' l-mimma, tibgħatu r-ritratt permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi owenbonnici.tv. Jekk mill-darba tibgħatu ritratt grazzi għas Sopop Friski mimma tistgħu tirċievu rigal direttament id-dar tagħkom. Issa wasal il-ħin biex nilagħbu l-logħba tagħna, wasal il-ħin għal kontra 30 sekonda. Ir-regoli ta' kontra 30 sekonda drajtuhom 7 domandi f'idejja, jekk ittuna 5 risposti qabel ma jiskadu 30 sekonda terbħu l-jackpot fi flus cash. Jekk le, il-jackpot jintiret għat-telefonata li jmiss. Jekk hemm il-darba rreġistrajtu fuq in-numru 50612100 jista' jkun li ħanċemplu lilkom, jiġifieri żommu l-mobile viċin tagħkom. Is-sera tat-tajba minn hemm? Hello, Rita. Rita, liema setta domandi tixtieq mis-set numru 1 sas-set numru 10? Number 3. Is-set numru 3. Bl-għażla tiegħek u bis-set numru 3 l-jackpot ser jiżdied bi €30. Għadek fiċ-ċans li terbaħ il-flus cash, it-30 sekonda tiegħek ħajtilqu dal-waqt. Il-ħin telaq issa ara tlaqna. 3, 2, 1. F'liema kontinent insibu l-pajjiż tal-Indja? F'liema kontinent jinsab tal-Indja. Paċifiku. Ħażina, f'jannar ta' din is-sena laqt 30 sena. F'liema sena twilet? 2013. Ħażina, kemm il-strixxa ħadra hemm fuq il-bandiera ta' ħalaxa? Ħażina fil-fattem 3 strixxi fuq il-bandiera ta' ħalaxa, jekk twilet fis-sena 1992 din is-sena laqt 30 sena u l-Indja insibuh fl-Asja. Min idejn l-artiġana imnaqxa, imsawra b'materji ġentili lejn din l-art tagħna, bl-akbar attenzjoni, b'imħabba, passjoni, bajna r-reqqa u l-perfezzjoni. Ideali u mamula biex ninżamma l-dejjem, hekk maħluqa Maltija, pura, innemnem. Nemnem, xem artiġanali mamula b'imħabba. Il-5 risposti tajbin ma waslux, il-jackpot baqa' hawnhekk, però jista' jkun li jintrabaħ il-lejla għax għandna ċans nieħdu telefonata oħra. Jekk għadek ma rreġistrajtx biex tilab kontra 30 sekonda, inħeġġek tirreġistra issa għax li terbaħ naqra flus cash qabel il-miliet mhijiex idea ħażina. Is-sera tat-tajba minn hemm? Antonja Kassar mir-Rabat. Antonja, liema setta domandi tixtieq mis-set numru 1 sas-set numru 10? Number 5. Is-set numru 5 bl-għażla tiegħek. U bis-set numru 5 l-jackpot ser jerġa' jiżdied b'10 oħra. Antonja 30 sekonda tiegħek ser jitilqu issa, awguri. Thank you. 3, 2, 1. Kemm
Kemm tkun twila pixxina li tintuża waqt l-Olimpjadi? 50 metru jew 100 metru? 100 metru. Ħażina, iddividi 54 b'9. 54 9. Proset. Ħażina, Canberra hija l-belt kapitali tal-liema pajjiż? Tal-Awstralja. Proset. Liema kien l-ewwel film animat ta' Disney bbażat fuq il-ħajja ta' persuna reali? Pass. Min kien id-diżinjatur tal-moda Taljan li ġie maqtul bi sparatura fl-1997? Il-jackpot baqa' hawnhekk. Ma waslux il-5 risposti tajbin. Sfortunatament il-ħin għad-dispożizzjoni tagħna għaddinna l-lejla nawguralkom il-lejl tajb ngħidilkom grazzi tal-li kontu qegħdin miegħi, però qabel ma nħallikom nixtieq nfakkarkom li aħna flimkien ma' Camilleri Catering nixtiequ li inti u l-familja tiegħek ikollok millit mill-isbaħ tikrea memorji li teqpa' tożhom għas-snin li ġejjin u fil-fatt tintuk l-opportunità li terbaħ il-catering għal gathering li ħajkollok flimkien mal-familja tiegħek għal dan il-festi. Iva, Camilleri Catering qed titik iċ-ċans li terbaħ l-ikel għall-ikla tal-miliet tiegħek. Jekk tixtieq tipparteċipa trid tibgħat li messaġġ fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi jew nkella Instagram u mbonici.tv u tgħidli għalfejn intu l-familja tiegħek għandhom tkunu ir-rebbieħa. Qed nistenna d-dettalji minn għandkom u minn hawnhekk ngħidu grazzi lil Camilleri Catering ta' din il-kollaborazzjoni. Jien nixtieqilkom il-lejl tajjeb, ngħid grazzi lil Żara li ħadu ħsieb jipprovdu li ħwejjeġ u nixtieqilkom il-lejl tajjeb. Saħħa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Sterimar Block Nose Baby, prodott naturali, mamul mill-ilma baħar. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. We believe that people should be proud to show where they live. Total Tools Malta. Ommima, nutrienti u konvenjenti. Nemnem, xem artiġanali mamula bimħabba. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Eva Garden. Privé Hairdressing. Oriental. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.